Malta ċċelebrat waħda mill-festi nazzjonali tagħha jum l-indipendenza, anniversarju li joħodna lura 53 sena meta Malta kisbet l-indipendenza mir-Renju Unit. Anniversarju li ġie mfakkar b'ċelebrazzjonijiet uffiċjali. Fid-9 ta' filgħodu l-Gwardja tal-Unur flimkien mal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta telqu minn quddiem il-Parlament u mxew sa Misraħ San Ġwan. Hemmhekk waslu l-għol uffiċjali tal-pajjiż fosthom l-Aġent Prim Ministru Chris Fern u l-Aġent President Dolores Cristina li ngħatat is-salut nazzjonali u għamlet l-ispezzjoni tal-Gwardja. Saret ukoll il-Quddisa Pontifikali bil-kant tat-Te Deum fil-Konkatedral ta' San Ġwan, iċċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Scicluna tkellem dwar il-politika ta' ħarsien soċjali li għandha tiġi promossa u sostnuta bl-irwol tal-Gvernu li jiżgura li ċ-ċittadini Maltin ikomplu jgawdu livell ta' għajxin dinjitus. Fost oħrajn bajnuna lil familji bi dħul baxx, koppji żgħażagħ li qed jibdew il-familji tagħhom u pensjonanti. Ċelebrazzjonijiet issoktaw fil-Furjana fejn il-Gwardja tal-Unur flimkien mal-banda tal-Forzi Armati mxew minn triq l-assedju l-kbir sal-Monument tal-Indipendenza. Hemmhekk il-Kap tal-Oppożizzjoni, l-Aġent Prim Ministru, l-Aġent President ta' Malta poġġew bukketti tal-fjuri quddiem il-Monument tal-Indipendenza b'turija ta' rispett. Quddiem il-Monument tal-Indipendenza ngħata s-salut mill-istess Forzi Armati b'tislima lil Malta Indipendenti.